Kulħadd għandu jkollu livell ta' għajxin tajjeb xprunat minn housing adegwat. Dan kien il-messaġġ li ħareġ f'konferenza bit-tema Housing Adegwat Bħala Dritt Fundamentali li ddiskutiet is-settur tal-housing madwar l-Ewropa. Il-konferenza ġiet organizzata mill-Membru Parlamentari Ewropew Agius Saliba, is-Soċjalisti u d-Demokratiċi fil-Parlament Ewropew u l-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali f'pajjiżna. Fil-preżenza ta' diversi organizzazzjonijiet Maltin fis-settur u rappreżentanti Ewropej li naqdu b'mod virtwali, il-Membru Parlamentari Ewropew Agius Saliba innota kif wieħed minn kull 10 ċittadini Ewropej jonfqu aktar minn 40% ta' tul tagħhom fuq l-akkomodazzjoni u ħafna Ewropej qegħdin jgħixu f'ambjent mhux xieraq b'kontijiet li ma jifilħux iħallsu. Innota kif fil-kuntest Malti pajjiżna qed ikun ta' eżempju fis-settur. Din il-konferenza da ssir Malta għaliex Malta llum il-ġurnata fuq bażi Ewropea saret eżempju kif l-aħħar mill-aħħar nittekiljaw din il-problema li hija problema Ewropea mhuwiex problema biss lokali. Ġifieri il-miżuri li qegħdin immexxu l quddiem fejn jidħol l-għajnuniet li qegħdin nagħtu skemi, sussidi, upfront payments sabiex persuna tkun tista' sit ta' dara. L-investiment fl-infrastruttura bla preċedenti li qegħdin nagħmlu fejn jidħol il-housing soċjali, dan kollu qed jiġi nnotat fuq bażi Ewropea. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodriguez innota li l-miżuri li ttieħdu fis-settur mhux biss jassiguraw housing adekwat imma jħeġġu lin-nies ikunu sidin ta' darhom. Dak li qegħdin nagħmlu f'pajjiżna huwa li b'sistemi adekwati permezz ta' benefiċċji, permezz ta' tisħiħ ta' servizzi soċjali qegħdin kif nuru bil-fatti issa mhux biss naqqasna l-waiting list tal-awtorità djar, qegħdin noħolqu sinerġija wkoll ta' għajnuniet u allura dak li huwa ta' eżempju tajjeb f'pajjiżna qegħdin nesponu wkoll ma' sħabna l-Ewropej. Fil-konferenza ġie notat kif in-nies li qed jispiċċaw bla saqaf fuq rashom qed jiżdiedu f'24 stat membru Ewropew. U stmat li 700,000 persuna jorqdu barra jew f'shelters ta' emerġenza kull lejl fl-Ewropa u ċifra żdiedet b'70% fl-aħħar 10 snin.